Għax inti għatli per eżempju il-headmistress. Mela. Għax inti kont għamilt Il-Beast. il-Beast f'Beauty and the Mela. Beast. Baqgħet tajjat lek Ħatta raqra għax il-Beast. kienet xi ħaġa tajba fil-verità, imma dak li kus biex tgħid li hawn inti il-Beast. Ma jiena il-Beast ngħid jiena. U baqgħet sejra biha. Eżgħu dejjem kont jiena. Baqgħid bil-Beast. Mela. U isu dak li ħint tmur id-daru tgħid ma jiena għax ġast il-karattru jew għax jien naf tkun għadek żgħira. Fimt? ċertu affarijiet mhux se tiflaħalihom. Min hemmhekk bdew ftit insecurities iktar. Tizzjana ara kemm nider kif għadt inti. Kelli insecurities kbar meta kont żgħira. Per eżempju. Per eżempju li nibża nitkellem, per eżempju illi I go with the flow, noħroġ ma' sħabi ma m'għandix abtit immur il-post fejn sejrin huma. Imma xorta. Xorta mmur. Għax tħoss. Li kieku qed nonqos minn mill-affarijiet ta' dak iż-żmien. Ma jien għandi xi ħaġa ħażina għax mhux qed nieħu pjaċir. Noħroġ paċe fil. Ma kontx infittex.